Il-Qorti Kostituzzjonali ma laqgħetx talba lis-Sindku ta' Rabat Għawdex għamel biex tinbidel il-Maġistrat li qed tisma' l-kawża ta' Libelli fetaħ kontra l-eks Ministru għal Għawdex Anton Refalo. Dan brabta ma' kummenti f'każ fejn is-Sindku Samuel Azzopardi instab ħati li sa xurban. Samuel Azzopardi ma rridx li din il-kawża tinstemma mill-Maġistrat Joan Vella Kuxkiri għax fl-modi kienet kandidat tal-Partit Laburista. Il-qorti tal-Maġistrati kienet diġà ċaħdet din it-talba iżda Samuel Azzopardi permezz tal-avukati tiegħu fosthom id-Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi għamel rikors kostituzzjonali. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti preseduta mill-imħallef Lorraine Xkembri Orland kellha kliem ta' ċanfira l-pożizzjoni ta' Samuel Azzopardi u l-avukati tiegħu. Qalet li huwa veru li dan il-pajjiż huwa politikament polarizzat, però żiedet li jkun żball jekk dan il-partiġaniżmu jiġi proġettat in abstrakto fuq il-qrati. Il-qorti nnotat ukoll kif il-kejl tal-imparzjalità tal-ġudikant ma ssirx abbażi l-opinjoni personali tiegħu imma bbażi tal-mod kif jaqdi l-Kostituzzjoni u s-saltna ta' dritt. Fuq kollox il-Qorti Kostituzzjonali nnotat kif l-avukat Jason Azzopardi kien qal li kieku l-kawża kienet assenjata quddiem il-Maġistrat Paul Coppini, ex kandidat tal-Partit Nazzjonalista, ma kienx jagħmel l-istess talba li jagħmel biex titneħħa Joan Vella Kuxkiri. Il-Qorti Kostituzzjonali stqarret bħal f'każi oħra la darba persuna tinħatar ġudikant dik il-persuna hija preżunta imparzjali. Sansitra ddikjarat li f'dan il-każ Samuel Azzopardi ma ressa ebda prova li turi mod ieħor fil-konfront tal-Maġistrat Vella Kuxkiri. Kien is-sena li għaddiet li Samuel Azzopardi nstab ħati li saq taħt l-effett ta' xorb. Għal-mument li kienet għaddejja l-kawża fil-konfront tiegħu kienu sospenda lilu nnifsu minn mal-Partit Nazzjonalista u mal-mument li nstab ħati il-kap tal-Partit Simon Busuttil reġa' prova li Azzopardi hu l-ħatra li kellu fit-tmum tal-lokalità ta' Rabat Għawdex f'isem il-Partit Nazzjonalista.